14 miljun euro fondi Ewropej ġew allokati fl-ewwel u t-tieni sejħa tal-2025. Ħabbar dan il-Ministru għall-Fondi Ewropej u l-implementazzjoni tal-programm elettorali Stefan Zrinzo Azzopardi waqt żjara f'Maritime Empty f'Birzebbuġa, istituzzjoni ta' taħriġ professjonali fis-settur marittimu u waħda mill-benefiċjarji taħt il-programm Erasmus Plus. Il-programmi Erasmus Plus u European Solidarity Corps huma żewġ programmi li jistgħu jagħmlu differenza fil-ħajja ta' ħafna nies. Erasmus Plus huwa aktar marbut mal-qasam tat-taħriġ filwaqt li l-European Solidarity Corps huma fondi li permezz tagħhom nistgħu nagħmlu investiment soċjali kif ukoll ta' impenn pożittiv fuq il-komunitajiet. Dan l-investiment jirrappreżenta impenn dirett fiż-żgħażagħ, edukaturi u fil-komunità waqt li fl-istess ħin isaħħaħ ir-rwol attiv ta' Malta fl-isfera Ewropea. Il-finanzjamenti kopri edukazzjoni formali u mhux formali, taħriġ vokazzjonali, żvilupp ta' żgħażagħ u inizjattivi ta' solidarjetà li għandhom potenzjal jittrasformaw ħajjiet u jiftħu orizzonti ġodda. Ray Filxerri, kap eżekuttiv tal-Aġenzija tal-Programmi tal-Unjoni Ewropea għalli fl-ewwel 9 xhur tal-2025 iktar minn 300 entità benefikaw minn dawn il-fondi għal proġetti tagħhom. Għaldaqstant qed inħeġġu iktar applikanti sabiex jersqu lejna issa li anke wkoll għandna sejħiet illi jgħalqu anke fil-ġranet li ġejjin sabiex ikomplu jagħmlu użu minn dawn il-fondi li qed nitkellmu fuqhom tal-Erasmus Plus u l-European Solidarity Corps biex bekk inkomplu nħarġu lil ħaddiema tagħna, nħarġu lil dawk li qed jaħdmu fil-volontarjat, nħarġu l-istudenti, nħarġu lit-teachers biex bekk inkomplu ninvestu fil-ħiliet tal-ħaddiema. L-applikanti inklużi skejjel, NGOs, gruppi ta' żgħażagħ, istituzzjonijiet ta' taħriġ u anke min iħaddem huma mħeġġa jippreparaw is-sottomissjonijiet tagħhom għas-sejħa li jmiss li tagħlaq fl-ewwel ta' Ottubru.